Irridu naraw kif se nsibu bilanċ bejn il-privat u s-servizzi pubbliċi fis-settur tas-saħħa sabiex flimkien jaħdmu f'armonija u joffru servizz ta' saħħa aħjar lill-poplu Malti u Awċi kollu. Hekk sostna il-kap tal-Partit Nazzjonalista, Eric Sborġ, waqt żjara li għamel fis-St. Thomas Hospital f'Ħall Qormi fejn dar uħud mill-faċilitajiet ta' dan l-isptar, inkluż l-emerġenza, il-kamra ta' radjoloġija u s-servizz tas-CT scan. Matul din il-laqa il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem ukoll dwar is-servizz li ħabbar il-Gvern li se jagħti lok lil persuni sabiex jifriżaw il-gameti tagħhom għal proċess tal-IVF. Hawnhekk Eric Sborġ spjega kif minkejja li l-Partit Nazzjonalista huwa favur il-ħajja u għalhekk favur l-IVF dan is-servizz tnieda mingħajr konsultazzjoni mal-esperti. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista semma kif barra minn xtutna l-età medja sabiex wieħed jifriża l-gameti tiegħu hija ta' 31 sena, filwaqt li hawn Malta il-Gvern għamilha minn 18 sa 34 sena. Huwa jirrimarka kif persuna ta' 18-il sena ma tgħaddilix minn moħħha li jaf tkun infertili u li xi darba se jkollha tirrikorri għall-IVF. Intant il-kap tal-Partit Nazzjonalista Eric Sborġ kellu laqa mal-kap eżekuttiv Angel Falzon, it-tabiba u direttur mediku Kristin Buħaġar u t-tabib Luis Buħaġar fejn tkellmu fuq diversi suġġetti fosthom dwar l-estensjoni li se jagħmlu hekk kif id-domanda għas-servizz tas-saħħa dejjem qed tikber. Tkellimna dwar l-extension li ħanamlu hawnhekk, l-investiment kbir li qegħdin nagħmlu fis-St. Thomas Hospital u ħankompli nagħmluh fl-extension li hija proposta ħatibda dalwaqt. Għadna gost ukoll nisimgħu il-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista fuq li jingħaqad mal-settur privat fil-qasam tas-saħħa u nisperaw li nkomplu naħdmu flimkien il-qudiem anke minħabba li aħna nagħmlu ħafna investiment f'dan il-xogħol li nagħmlu. Min-naħa tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista irrefera għall-avviż legali li se jwassal għal żidiet fit-tariffi fuq ir-reġistrazzjoni tal-mediċini. Sostna kif il-Partit Nazzjonalista qed jara li l-prezzijiet ma jolewx għaliex dan se jkun qed jitfa' pressjoni kbira fuq kulħadd. F'kumment lil Net News il-kap tal-Partit Nazzjonalista, Eric Sborġ, tenna fis-settur tas-saħħa għandna investiment mill-privat u din hija xi ħaġa kruċjali għaliex jemmen ħafna li jrid ikun hemm ftehim bejn il-Gvern u l-privat għax meta dan isir b'mod korrett jista' jkun ta' benefiċċju u ta' suċċess għall poplu Malti u Awċi kollu. Tkellimna magħhom fuq il-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista fis-settur tas-saħħa fejn mill-oppożizzjoni ġibna riżultati pożittivi ħafna kif rajna fil-Vitals u Stewards. Però issa wkoll il-viżjoni tagħna ta' kif irridu naraw li jkollna servizz ta' saħħa per eċċellenza ġo pajjiżna kif dejjem kellu viżjoni Partit Nazzjonalista fil-Gvern u issa anke mill-oppożizzjoni din noffru viżjoni sabiex naraw li niggarantixxu s-servizzi tas-saħħa lil poplu Malti u Awċi kollu. Matul din iż-żjara il-kap tal-Partit Nazzjonalista, Eric Sborġ, kien akkumpanjat mix-Shadow Minister għas-Saħħa Stephen Spiteri.